Kollox minn hawn jibda inti tħossok tajjeb jekk tħossok fit. Mela, mentalment diġà qed tgħinek. Issa kieku inti jkollok tkun obeżi, ħamża dik il-kelma, għal xejn toqgħod tipprova iddellek lilek innifsek u tgħidu lejjena tajba qiegħda, għax il-problemi, speċjalment ta' saħħa, jistgħu imbagħad ikunu imminenti. Ma nibdix niddevja mis-suġġett, Romilda, x'di importanti. Ara, kwalunkwe ħaġa jista' jkun l-exercise, jista' jkun il-homework ta' tfal, jista' jkun il-ħin li qatta mal-partner tiegħi, skont kemm hija importanti għalija. Jekk jiena ngħid m'għandix ħin għall-partner, sinjal li għalija mhux importanti, full stop. Għax Alla jbierek għandi ħin għal ħafna affarijiet u għalija għalija. Importanti di, stop. Per eżempju, tajjeb xbin. Ġifieri anke l-exercise, jekk ngħid m'għandix ħin. Perfett. Jekk m'għandix ħin għall-exercise, għax għalija mhux importanti. Għalfejn kif ħanibdew naraw jekk jogħġbu d-direttur, ħajkun hemm nies magħrufin hawn Malta u barra minn Malta illi jsibu ħin għall-exercise Alfred. Għax jafu illi huma importanti, ma nafx naftuh xil dak. Il-Prim Ministru. Diffiċli tkun tafu Alfred. Alla jbierek, il-Prim Ministru Għandu x'jagħmel? Nimmaġina jien, ma nafx ta' Ma jsib ħin għall-exercise kuljum. x'qed nipprova ngħid Alfred, għax il-Prim Ministru japprezza kemm huwa importanti għalih u għal ta' madwaru u nażżarda ngħid għall-pajjiż illi hu jkun jagħmel l-exercise. Biex ikun fit għalih, għall-familja u għall-pajjiż. Ħanibdew U biex mill-affarijiet. ikompli jħallil ta' warajh iridu jilħquh bitromba. Għax issa biex jilħquh, issa la ġibt li l-Prim Ministru fil-ġim, ħanitkellem jien mhux int. Mela jkun fit biex tiġa ħallih warajh ma nafx kemm il-kilometru u jkompli jħallihom warajh ma nafx il-kemm kilometru. Proset prim ċojta tiegħek jien għandi. U apparti minn hekk, ejja ngħidu li ta' politikant tajja biex il-politikanti jkollhom ħafna fuq rashom u ma jridu jiddiljaw mal-problemi. U l-problemi jġibu l-ansjetà, l-istress. Mela, jekk il-Prim Ministru u nies oħrajn m'għandhomx fejn Permettili ibattu. ngħid disciplinat, U disċiplina mhux ma jfalli qatt. Taf x'jgħidu Alfred, how you do something is how you do everything. Mela jekk il-Prim Ministru jkun disciplinat fi training, awtomatikament ħajkun disciplinat fl-areas l-oħra kollha ta' ħajtu. Eżatt. Rari ssib bniedem illi jieħu xi ħaġa waħda biżbissej tal-bqija ma jagħmel xejn. Tipikament, nies li jirnexxu fil-ħajja ikunu disciplinati f'dawk il-ftit affarijiet li jagħmlu. Fl-ma sens qed ngħidlek Alfred, jiġifieri il-Prim Ministru pereżempju, jekk għal mod tal-kelma imexxi s-settur tal-ekonomija, pereżempju ħanġib hekk, mhux hu u nixtieq li anke nimxu l-slides li jmiss, imur għal mod tal-kelma jgħoddi l-finanzi tal-gvern biex jara kemm daħal u kemm ħareġ, imma jiddelega lil ħadd ieħor. Dak huwa Barack Obama pereżempju, l-ex-Prim Ministru, l-ex-President tal-Amerika. Alla jbierek kważi l-iktar pajjiż kbir u influenti fid-dinja mhux kważi huwa. Tal-Amerika alla volja u għandu dik il-kariga xorta jsib ħina training. Jiena Mattajus Grasso, mhux se nsib naqra ħina training. Jew jiena illi għandi żewġ titfal responsabbli forsi minn xogħol mit-8 sal-5 m'għandix ħina training. Daw x'japprezzaw, Alfred u Romilda, daw japprezzaw il-valur li qed jagħtihom l-exercise. Mhumiex mit-tip ta' nies illi ħajmorru jiżvugaw fl-alkohol, jew ħajmorru jiżvugaw fis-sigaretti, japprezzaw kemm l-exercise jista' jgħinhom ħafna u ħafna iktar minn dawk il-vizzijiet. Li qed inti wkoll qed tinna la intom tħossukom fit, ġantkom l-ewwel parti hija tajba. Ma mhux biżżejjed għax hekk aħna qed inħossuna fit, imma ma nagħmlux l-exercise għax dejjem nitfaħ wara darna, jista' jkun li hemm ċertu kundizzjonijiet li huma underlying li aħna maħniex Tiegħi inħossuhom. m'għandekx ritratt. Għal-ġen. Inti tmur il-ġim. Ma battulix. Alfred, din li kont qed insemmi fuq il-Prim Ministru. Romilda. Dik Romilda. Ma naħsibx tax mill-li qalt li mhix dak it-tip. X'qed tagħmel dik il-mara? Tipprova tiħħendilja kollox. Il-telefonati, l-emails, il-messaġġi, il-kafe, dak in-nies tajjeb illi huma jippruvaw jagħmlu kollox huma, awtomatikament mhux ħajsibu ħin għal affarijiet li huma importanti. Konna qed nitkellmu ma' Romilda qabel ma bdejna Alfred, għalfejn jiena jekk għal mod tal-kelma għandi tfal li s'issa m'għandix, bil-forsi rrid noħodhom jiena d-dutrina. Ma nistax niftiem ma ta' qudiemi darba toħodhom tfal tiegħi u darba jiena nġibilha tagħha pereżempju. Frankajt il-ħin diġà waħda. Għalfejn jiena għandi nirrispondi kull email, għandi nieħu kull telefonata qisni customer care, il-ħin kollu nirrispondi t-telefon. Ma nistax jiena qabad il-xi ħadd forsi mill-familja stess, jew xi kollega ieħor illi jista' jieħu dik il-parti minn ħajti. Xi darba nistidnu l-prim. Ma nkellmux fuq politika, nkellmu fuq training biss. Naħseb jista' jgħallimna ħafna. Jista' jgħallimna ħafna. Mhux dejjem nkellmu fuq il-politika. Jista' Xi ħaġa jgħallimna iktar ħafna. lightly. Inkellmuh fuq it-training, fuq li kelli jikol għax jikol ħafna healthy, prim.
kull minn għandu għajnek fiċċu jista' jara, il-prim anka għamel trasformazzjoni f'ġismu. Ħafna nies jgħidu kemm iktar pulit, kemm iktar smart, jiġifieri sinjali anka l-prim apprezza li minkejja ma kienx obeżi, kellu ċertu piżejjed, kien jaf li mingħajru aħjar. Iħa nitkellmu Kollox. kif inni, inti awtomatikament l-eżerċizzju ineħħilek dak l-istress żejjed. Ħafna drabi nħossuna fil-ġurnata anka x-xogħol, tiltaqa' ma' ċerti intoppi tgħid wejja bis-serjetà llum għandi daw il-problemi kollha. Fiex inti ġi biex inti tmur pereżempju fuq treadmill, jew inkella mor ġri qalb il-kampanja jekk inti għandek dik il-faċilità li tmur. Mingħajr ma trid ġismek tħossu Rrid aħjar. ngħid xi ħaġa, għandek raġun, imma rrid ngħid il-Matteus u inti tafgħu wkoll. Jiena sibt li meta l-ewwel nett minix disciplinat daqs il-prim, naħseb aqas nofs, għax meta nibda ġili ma nkomplix. Imma sibt illi meta immur mixja ma xi ħadd, il-ħin ma narax għaddej. Nodu nitkellmu, ma nagħtux kas il-mobile. Kelma ġib l-oħra qas kun taf Kif kif għaddit sija. imxejt dak it-tul kollu. Ġifri tissuġġerixxi li pereżempju nistgħu ndaħħu għad slide. Xi waħda wara relatata fil-fatt u interessanti li qed tgħid. Da fejn semmejna l-eżempju ta' tfal, eżempju, għalfejn jiena bil-forsi rrid nieħu l-tiegħi biss, meta nista' nieħu ta' qudiemi u viċe versa nifrankaw it-traffic kif tkellimna, Mhux hekk. romil daħax da qed ngħinu lil xulxin, eċċetera. Però relatat ma li qed tgħid inti, niftakar ukoll klip partikolari mal-Prim Ministru fej kien imur ma' xi wieħed jew tnejn minn sħabu jidher li kienu involuti fil-politika wkoll. Ekku. Anke għall-exercise. Iġifieri di talmek oħra fejn laqdem is-saħħa. Kif qed tgħid inti, jiena nagħmel kuraġġ iktar bi sħabi, tal-familja, u aħseb wara jekk inkun taħt il-gwida kif naf li anka kien u ma nafx għadux jagħmel anka l-prim ta' coach. Iġifieri inti hemm coach li qed jigwidak x'se tagħmel u kif tagħmlu Dik oġġett. importanti, Għal kollox ħis. Għax f'ġib jista' jkollok injury. U speċjalment meta inti jkollok persuni li għadhom jibdew Ekku. il-tip ta' eżerċizzju marru ġoġim, importanti ħafna li jkunu assistiti. Għax hekk jagħmlu eżerċizzju li huwa ħafna qawwi għalihom, pereżempju ħajkot jagħmlu taħsara mill-li ġid. Però ħafna jiddejqu jagħmlu l-exercise. So jekk imorru mixjanti ma' ħabibat jekk intom in-nisa ssibu xi tajbu. Anka ġim tista' tmur ma' sħabek jekk inti tixtieq. Ekku. Ħani konkludi b'xi ħaġa waħda, Ġorġ qed jagħmel exercise. Ġorġ qed jagħmel exercise xejjer idek. Kull Tix imkien. taraħ li Idawwar naqas ir-rieħ, il-George. idawwar ir-rieħ. Mela, relatata ma li qed tajt Alfred, kieku l-exercise. No burgers. Kellu kieku l-exercise u naħseb Romilda tista' taqbel miegħi. Kellu jkun pillola, tant ikun fija benefiċċji din il-pillola illi l-ebda tip ta' mediċina oħra ma tista' tagħtijilek. Però għax kif qed tajt tajjeb inti n-nies l-exercise jaraħu bitqil, dawk il-benefiċċji kollha ma jakkwistawhomx. Jiena hawnhekk ħan iċċellinġja u ħan nistiden lin-nies. Prova l-exercise u għajd li inti jekk ikunx l-aqwa terapija, mediċina, żvok, wens u kollox għalik. Li xi kultant ma napprezzawx biżejjed kemm huma tajbin dawn l-affarijiet, kemm ngħid biżdin tal-Marigold Foundation jagħmlu riklam tal-Pink October u qegħdin isemmu Nhar il-ġimgħa preferi bil-ħaq. Tom Nhar il-ġimgħa. flimkien ma' Sharks jew inkella tmur tagħmel l-screening tal-breast. Suppost għandna poster. Dik hija importanti ħafna. Kollox prevenzjoni, nieħdu ħsieb. Ħankomplu wara. Ciao, See you George. soon. Ciao, George.